L-Chief of Staff tal-Prim-Ministru Keith Cambridge ġi rilaxxat mill-arrest wara investigazzjonijiet intensivi li saru fl-aħħar jiem dwar allegazzjonijiet li saru fil-konfronti jew b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fistqarrija l-Pulizija qalet li f'dan l-istadju ma tħoss il-ħtieġa li Sur Cambridge jinżamm aktar taħt arrest. Rapporti fil-medja qalu li tul l-investigazzjonijiet, in-negozjant Jorgen Fenech għamel allegazzjoni dwar Cambridge li meta ġew investigati mill-Pulizija instab li Fenech ma kienx qed jgħid il-verità. Fost oħrajn sorsi li tkellmu mal-Istazzjon Nazzjonali ċaħdu rapporti li fil-villa tat-tabib Adrian Vella Fajnsielem kienet jinħama pjan biex Jorgen Fenech jaħrab lejn it-Tuneżija. Brabta ma dawn allegazzjonijiet il-Pulizija arrestat li tabib Vella u li ġie implikat minn Fenech li kien involut fl-allegat pjan biex jaħrab minn Malta. Il-Pulizija tagħtu l-ħelsim mill-arrest wara l-instab li dak li allega Fenech fil-konfront tat-tabib Vella ma ġiex issostanzjat. Ġi rrappurtat ukoll li tabib Vella konferma li Jorgen Fenech kien fil-villa tiegħu fejn sielem il-ġimgħa l-oħra. Iżda ċaħat li hu kien jaf b'xi pjan biex Fenech jaħrab minn Malta lejn it-Tuneżija. Jirriżulta li Fenech għadta żewġ tilieli fil-villa fejn saru diskussjonijiet dwar trasferiment tan-negozju tiegħu. Fenech ipprova jimplika lil Keith Cambridge fil-qtil ta' Caruana Galizia. Kif ġi rrappurtat il-Pulizija tinvestiga kull allegazzjoni li ssir minn Fenech b'kawtela kbira, inkluż mill-Europol. Rapporti fil-medja qalu li Fenech qed jagħmel allegazzjonijiet mal-Pulizija li ftit li xejn jistgħu jitwemmnu. Fenech ġie arrestat fuq il-jott tiegħu fil-Marina ta' Porto Mazo meta allegatament kien se jaħrab minn Malta. Matul dawn id-disa' tiem huwa ġie arrestat erba' darbiet. Iżda diversi drabi tul l-interrogazzjonijiet, Fenech allegatament inqabad f'bosta kontradizzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.